Xar wara l-ieħor, il-familji Maltin u Għawċin qed jappellaw lill-Gvern sabiex minnu fih jieħu xi forma ta' azzjoni dwar l-għoli tal-ħajja li tant qed tkun ta' piż fuq il-poplu kollu. Issa, wara xhur bla ebda azzjoni ta' xejn, il-Labor minflok għażel li jagħti serħan il-moħħ lill-familji qabad jattakka u tefal ħitija fuq l-importaturi Maltin. Kien l-MP Laburista Alexa Ġus Saliba li talab biex il-Kummissjoni Ewropea tinvestiga lill-importaturi Maltin, xi ħaġa li turi kif anke dawk qrib Roberta Bella tilfu l-fiduċja fil-gvern tagħhom stess li jista' jindirizza l-problema tal-għoli tal-ħajja. Għar minn hekk, din hija azzjoni ta' konsult lejn in-negozjant Malti li qed jitabba bit-tort kollu tal-falliment tal-gvern ta' Roberta Bella fil-ġlida mitlufa tiegħu kontra l-għoli tal-ħajja. Fi stqarrija maħruġa mill-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, David Casa, qal li l-azzjoni ta' Ġus Saliba dik li mar jattakka lin negozjanti Maltin fl-istituzzjonijiet Ewropej turi nuqqas ta' serjetà ta' delegazzjoni Laburista li qed tisrif fuq il-ħidma tal-Kummissjoni meta ħadd mill-Gvern donnu ma ntebaħ li din ir-responsabilità tagħhom kif għamlu gvernijiet oħrajn bħal dawk tal-Italja u Franza. Dan kollu juri kemm il-Gvern ta' Roberta Bella u maqtuħ mir-realtà u mhux talli maqtuħ talli għan-nuqqas tazzjoni tiegħu qed iwaħħal f'ħadd ieħor. Il-Partit Nazzjonalista ilu x-xhur jipproponi pjan ekonomiku għal ħajja aħjar f'pajjiżna fejn fost l-oħrajn irid li jinħoloq fond nazzjonali biex jappoġġja l-industrija li timporta u tesporta. Dan biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż li jħallu impatt tal-għoli tal-ħajja.